Matul il-ġurnata tas-Sibt ħabbret il-mewt ta' Alfred Xiberras li bosta kienu jafuh bħala pulizija fit-taqsima tat-traffiku. Magħruf bħala Fredu tat-traffic, Alfred kien persuna ċajtir u maħbub minn ħafna nies, l-iktar it-tfal li kienet l-għena tiegħu itallagħhom fuq il-mutur tiegħu. F'post fuq Facebook l-Assoċjazzjoni tal-Pulizija selmet il-memorja ta' Xiberras filwaqt li bagħtet il-kondoljanzi lill-familjari u ħbieb tiegħu. Diversi persuni oħra selmu l-memorja tiegħu post fuq Facebook biex jirringrazzjaw tax-xogħol tiegħu lejn is-soċjetà. Ħabib u kollega ta' Xiberras, tabib tal-emerġenza, Michael Spiteri, iddeskrivih bħala persuna dejjem ferriħija u dedikat għal xogħlu u fakkar kif Xiberras kien ikun minn tal-ewwel fuq il-post tal-inċident biex jagħti l-assistenza tiegħu u jsalva l-ħajja ta' xi ħadd. Alfred Xiberras kien joqgħod il-Mosta, kien miżżewweġ u kellu tifel. Il-funeral tiegħu se jsir nhar it-Tlieta li ġej fl-10 ta' filgħodu fil-Knisja ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid.